Malena Byron Sammut, Wandi, 33 years. Nistanejt li meta kont żgħir bdejt fuq tracing tat-tifel li kont kelli 6-7 years tracing paper u dejjem impinġi fuq comics u affarijietek. Le, niftakar konti għat il-bandi ta' finti bħal tfal oħrajn, kont waqajt u ksirt idejja. Kelli dak il-perjodu ta' kemm ikollok idejk bil-ġips u biex taxxaq kienet li tirrajt l-impinġi biha. Allura li ġara minn dak iżmillaw meta kont ksirt idejja bdejt nipprova mpinġi bil-left. Mingħajr ma rrid dejjem kont neqbad dej, dejjem nibqa' nipprova biex kemm jista' jkun nipprattika l-passjoni tiegħi. Li jiġri inti minnha tiegħek sakemm tibda. Isek tħossib, se tgħid ħana raw. Però mbagħad once li tidħol fiha l-biċċa xogħol ma staqbad tpinġi once tara x-xogħol anke tkun ġej kif hija f'moħħok. Tispiċċa tinsa l-mobile, tinsa l-arloġġ, tinsa kollox. L-għan tiegħi ta' bitadu li tallim tiena nkun nista' naqsmu ma' ħaddieħor. L-art evolvit miegħi minn dok kont żgħir bdejt fuq cartoons, complete bdejt fuq affarijiet ta' graffiti, design, llum il-ġurnata festi, realism, portraits. Għadha pitada minn jaf, però li nitlaq il-pinsel minn idejja naħseb hija xi ħaġa diffiċli wisq.